provajt inneħħi ħajti b'metodi oħra, tipo kelli żewġ overdoses, kelli provajt nieħu ruxma ta' medications, pero bqajt inqom. Jien ngħid Alla salvani l-verità, ġifieri dak iż-żmien kont ngħid laqqas Alla ma jridni, imma llum ngħid Alla salvani. Jiena m'iniex qed nħossi tajjeb u m'iniex qed insib soluzzjoni għalija nnifsi, ma jfissirx li ma teżistix soluzzjoni, imma jfisser dik is-soluzzjoni mhux qiegħda għandi. Kawża ta' pressjonijiet fit-tfulitu meta kellu biss 12-il sena Omar Al-Arab miss ma' sustanzi li fi kliemu ħassru l-nofs ħajtu. Illum għandu 33 sena u fiq. Jgħid li kull darba li jisma' b'suwiċidju jiftakar fi żmien li għalih kien mudlam bħal dik riċenti ta' sieħbu stess. Bdejt inħoss tipo rġajt mort lura għal dak il-feeling. Issa l-istorja tiegħi u l-istorja ta' bniedem mhix l-istess, l-istorja ta' kulħadd differenti. Però moħħi mar fil-dawk il-memories, dawk il-flashbacks ta' meta jiena kont imdejja bħajti li naqbad ngħidu s-soċjetà fallit ma tantx toġobni. Però li hu żguru li l-affarijiet li jiena tallimt tru terapija huma affarijiet importanti għal kulħadd biex jitgħallimhom. Omar jisħaq dwar l-importanza ta' postijiet bħall-oażi, il-post fejn sab min jagħti ħwiden u fejn jista' jgħid dak li jħoss. L-oażi jindirizza vera ftit il-problema tal-alkoħol u droga, jindirizza ħafna iktar wassal lili biex jiena nuża xi ħaġa biex naħrab mir-realtajiet tiegħi. U dawn huma l-affarijiet li naħseb li għandu jitgħallem kulħadd. La kont kapaċi nara fil-feeling, aħseb wara kemm kont kapaċi nesprimiħu nitkellem fuq. Kultant ngħid kemm ingrat li sibtu f'sitwazzjoni fejn jiena l-alkoħol u droga wasluni għal sitwazzjoni fejn jiena stajt insib għajnuna għall-feelings tiegħi. Għax mingħajrhom ma nistax nidħol programm. Niddieqx nkun vulnerabbli, naf li hawn ħafna nies f'sitwazzjonijiet diffiċli, allura ma niddieqx nitkellem. U I reach out. Permezz ta' rida li kellu Omar qal li daħal fil-programm ta' riabilitazzjoni fl-oażi indirizza mhux biss il-vizzju, imma sfidi oħrajn fosthom l-ansjetà, l-pressjoni soċjali u n-nuqqas tarfien emozjonali. It-terapija għalmetu wkoll kif jidentifika u jesprimi l-emozzjoni tiegħu u dan kien pass essenzjali għal fejqan. Llum il-ġurnata ma rridx immut, anzi rrid ngħix. Billi fittix l-għajnuna.